Beppe Fenech Adami u l-eks ministru tal-Malta Tonio Fenech qed jinsistu li r-rapport maħruġ mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali fl-2012 dwar l-operat tal-Arms Limited jitkellem dwar it-tbgħabis fl-smart meters tad-dawl madwar id-dinja, iżda mhux ta' pajjiżna. Fl-uniku kummenti pubbliċi f'artiklu fuq il-ġurnal Times of Malta, Tonio Fenech stqarr li mhux minnu li f'paġna 19 l-Awditur Ġenerali jirreferi għal pajjiżna. L-Awditur Ġenerali fir-rapport jgħid ċaru tont li ċertu tip ta' meters kienu suscettibbli għad tbgħabis, li ma' tbgħabis kien jista' jiġi rrekordjat u li ma' tbgħabis kellu jiskatta l-allarm awtomatiku. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, il-Viċi Kap tal-Partit Beppe Fenech Adami qabel ma' Tonio Fenech u ċaħad li l-Awditur Ġenerali tkellem dwar dak li kien qed jiġri f'pajjiżna taħt Gvern Nazzjonalista. Globalment għawdana il-fenomenu. Mistoqsi direttament jekk jiċħadx il-fatt li taħt Gvern Nazzjonalista sar tbgħabis fl-smart meters, Beppe Fenech Adami wieġeb hekk. Ġenajt, mhuwiex vera illi kien hemm rapporti fis-sens illi ġew identifikati nies illi kienu qegħdin jisirqu id-dawl. Dak seta' jsir issa f'dan l-aħħar xhur. Dan jikkuntrasta ma' dak illi stqarr George Policino f'konferenza tal-aħbarijiet nhar it-tlieta meta xejjer artiklu tal-2012 li fih diġà kien qed ikun irrapportat irregolarità fl-smart meters. Ħanaqralek għax ma jidhirx li qrajtu. And Malta's top management knows how extensive this tampering is, and they have brought the equipment that is being used to test the tampering for themselves. Taf xi fisser dak? Beppe Fenech Adami ċaħad ukoll li fl-2006 l-Gvern kien ta' amnestija ta' mitlira Maltin lil xejn inqas minn 2000 ruħ li ammettew li serqu l-elettriku. Dak iż-żmien b'differenza legal notice li qed jimxi magħha l-Gvern preżenti fil-każ ta' tbgħabis ta' smart meters ma li ħallsu mitlira Maltin, is-Serq kien inħaffrilhom għal kollox mingħajr ħtieġa li dawn jipprovdu informazzjoni. Amnestija li tinsab arkivjata fis-sit elettroniku tal-Malta stess. Tal-amnestija ta' mitlira Maltin li kienet Jiena għatlek li ma kienx hemm amnestija ta' mitlira Maltin. Jekk fimt li ġustifikajta jiena għatlek mu vera xejn kien hemm l-amnestija ta' mitlira Maltin. Staqsejna l darb'oħra għalfejn Tonio Fenech, responsabbli mit-telf li ammonta l 30 miljun euro, mu qed jidher imkien. Tonio Fenech mhux jagħtawnek għax mhux il-kellim fuq il-materja. Il-Gvern preżenti mal-ewwel ħapassi dwar dan is-serq li qed jammonta l miljuni ta' euro wara l-investigazzjonijiet li saru mit-Theft Control Unit li twaqqaf mill-Malta.